ħafna jinkwetaw jibżaw illi meta jibdew naqra exercise jibda tila anka il-weight fuq il-miżin. U da ovvjament bil-forsi li inti titħasseb tajtija Marelli bdejt nagħmel l-exercise. Kif qed inżid fil-weight flok ma ninżel. U da jista' jkun għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett ejja nassumu illi dak li jkun li beda l-exercise qed jimxi wkoll ma' dieta illi qed tgħinu biex jitlef ix-xaħam. Issa dieta li tgħinek titlef ix-xaħam ma jfissirx illi inqas ma tiekol iktar aħjar ta' għax dan hemm ċertu bilanċ, hemm ċertu ġifieri range jgħidula bl-Ingliż illi intri ma tridx tiekol inqas minnha. Mela ejja ngħidu għal mod tal-kelma ħana nġibu eżempju b'mara illi għandha bżonn tiekol 2000 kalorija l mod tal-kelma. Jekk tiddeċidi li tiekol 300 kalorija, 400 kalorija, iva tista' tara l-weight jinżel sparat l-isfel. Però nafu biżejjed jiġri. Illi mbagħad dak il-weight ħajjeħel u li ħajjiġri terġa' illi wara ċertu żmien anka dik l-istess persuna ħaterġa' avolja baqgħet tiekol dawk 300 kalorija pereżempju tispara il-weight tagħha l fuq. Allura l-iskop kollu illi jkollna fat loss għat-tul ta' żmien jintilef kompletament. Però li qed ngħidu huwa li jekk nagħmlu fat loss plan tajjeb u għal mod tal-kelma ħanerġa' ngħid għandna bżonn 2000 kalorija normalment. Ħafna minn nutriċinisti jirrakkomandaw illi jitnaqqas bejn 500 kalorija u 600 kalorija mill-ammont ta' maintenance jgħidulu. Mela jekk il-persuna għandha bżonn 2000 kalorija biex tibqa' fejn bħala weight, jitnaqsu madwar 500 jew 600 dejjem bajnuna professjonali ta' mhux naqbdu nagħmluha minn rasna u dak normalment jibda l-proċess ta' fat loss. Mela ejja nassumu illi l-persuna qed tiekol 600 kalorija pereżempju inqas mill-maintenance level li għadni kemm semmejt. U bdiet tagħmel ċertu exercise. U allura awtomatikament ħan nippretendu li dak il-weight jibda jonqos. Imma xiġri nitilgħu l-għada il-pitada fuq il-weight fuq il-miżin, sorry, u nibdew naraw dak il-weight li beda tiela. X'jistgħu jkunu l-fatturi? Mela, l-ewwel nett, ħafna minnkom tkun qed esperjenzaw dak li jgħidulu soreness, jiġifieri jkun hemm dak iċ-ċertu qtuħ tal-laħam, illi dan minnu nnifsu ħajġiel li l-ġisem iżomm ċertu ilma. U dak l-ilma illi ġismek ħajżomm tajjeb, ħajjider ovvjament anka fuq il-miżin. Mhux qed nitkellmu fuq l-ilma li nixorbu ta' għax hemm min jemmen illi jekk tixrob iktar minn 2 litri pereżempju, dak ħażommu allura fuq il-weight scales fuq il-miżin ħatider illi inti tqawwejt. Mhux il-każ, jiġifieri l-ilma li nixorbu anzi għandna bżonnu għandna naraw li anka l-pipi tagħna tkun ċara tajjeb, ħalli nkunu ċerti li aħna hydrated, ħalli nkunu ċerti anka li dak l-ilma li qed nitilfu blara qed nirreplacjawh malaj kemm jista' jkun. Però dan l-ilma illi aħna nżommu f'ġisimna mhux qed nitkellmu fuq l-ilma li nixorbu imma il-ġisem tajjeb iżomm dan il-likwidu anka bħala prevenzjoni u sakemm inti anka jgħaddilek dak iċ-ċertu qtuħ tal-laħam. Tajjeb, jiġifieri anka il-fatt li aħna kissirna ftit il-muscle ejja ngħidulu hekk tearing down of muscles jgħidulu bl-Ingliż, x'nista' kelma nuża mhux se ngħidilkom inqatta jew infarrag, jridu nużaw il-kelma inkisser ftit il-muscle, tajjeb għax permezz dan it-tkissir biex insejħulu hekk huwa imbagħad kif il-ġisem anka dak l-istess muscle jittonja u jissaħħaħ. Jiġifieri ħajkun hemm bżonn li nkissru l-muscle waqt it-training għax jekk le training ikunu kważi għamilni ħal xejn. Imma dan it-tkissir iva iġib miegħu li aħna nżommu ftit ilma temporanjament. Iktar ma ġisimkom jibda anka jidraw javvanza, dan il-water retention ifisser li aħna nżommu l-ilma jibda jonqos ukoll gradwalment. Tajjeb, jiġifieri nagħmlilkom kuraġġ ngħidilkom prosit lilkom li bdejtu tagħmlu l-exercise, però tużawx il-miżin bħala gwida ta' kemm qed tagħmlu progress għax kif qed ngħidu iktar ħajħawatkom. Żommu il-mera l-ewwel nett, okay? U t-tieni nett anka l-ħwejjeġ bħala indikatur. Għandna nistennew li naraw bidliet fil-mera madwar bejn 6 u 9 ġimgħat. Okay, ġifieri wara the first 6 to 9 weeks għandkom taraw l-ewwel bidliet anka fil-mera. Fil-ħwejjeġ aktar xibdew taraw dawk il-bidliet qabel. U daw l-istess bidliet ma nafx taqblux mija jagħmlulkom il-kuraġġ biex imbagħad tibqgħu għaddejjin. Allura insew dak il-miżin speċjalment għall-bidu u iffukaw fuq l-affarijiet li vera jfissru. L-affarijiet li vera jfissru huma kif qed ngħidu il-ħwejjeġ u anka ir-ritratti li forsi qed tieħdew kif qed tarawkom fil-mera. Tajjeb, jiena ħamur nikol xi ħaġa u good night lil kulħadd.